L-ex-Chief of Staff Kastilja Keith Schembri iddaħħal l-isptar għal-kura kif it-tlieta kellu jitla' jixed il-qorti. Schembri qed jaffaċċja diversi akkużi fosthom ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus. Min informazzjoni li waslet għand Net News jidher li Schembri iddaħħal l-isptar it-tnejn wara nofsinhar meta ħassu ma jiflaħx. Il-kundizzjoni tiegħu qed tkun deskritta bħala serja għalkemm ma natawx aktar dettalji. F'kummenti li tal-il-medja barra l-qorti l-avukat Edward Gatt appella lil kulħadd sabiex jittrattaw lil Schembri u l-qraba tiegħu b'dinjità f'dan il-mument delikat. Il-kompilazzjoni tax-xhieda ta' tlieta ma kienx biss fil-konfront ta' Keith Schembri, iżda wkoll ta' missieru Alfio Schembri, Malcolm Sherry u Robert Zammit mill-kumpanija Casco. Għalhekk fin-nuqqas ta' Keith Schembri x-xhieda komplet kif kien pjanat. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ħareġ li meta Keith Schembri kien jokkupa l-karga ta' Chief of Staff tal-ex-Prim Ministru Joseph Muscat, missieru stess kien jaddilu il-paga mill-kumpanija Casco. Dan meta Muscat kien stqar aktar minn darba li Schembri kien inqata' min-negozju. Meta Alfio Schembri ġie mistoqsi dwar dan huwa wieġeb li xtaq li jagħti il-flus lill-ibnu matul ħajtu u mhux wara mewtu. Mistoqsi dwar 40 ċekk iffirmati minnu, Alfio Schembri qal lill-Pulizija li dan kien is-salarju għal Keith Schembri. Dwar il-11,000 euro misjubin fid-dar tiegħu huwa qal lill-Pulizija li dawn il-flus kienu parti minn madwar 60,000 euro li wirtet martu. Intant l-avukat Edward Gatt qal li fis-seduta li jmiss il-prosekuzzjoni għandha tressaq persuni rilevanti għal każ fosthom lill-ex direttur maniġerjali tat-Times Adrian Hillman. Dan kif Hillman għadu Renju Unit jistenna li jiġi estradit lejn pajjiżna. Il-każ ġie aġġornat għall-4 filgħodu.